It-tobba qalu li kellu jkollna rekord ta' każi iżda skont l-istatistika uffiċjali tal-Gvern huma 49 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna. Dawn l-aħħar ċifri li ġew ippubblikati u li jagħtu stampa ta' kif qed tkompli tinfirex il-pandemija f'pajjiżna jikkonfermaw 6 każi oħra f'Monte Carmeli, 4 każi mill-kru tal-film Jurassic Park, 3 każi mill-klabb tal-futbol ta' Ħalbalzan u xejn anqas minn 36 persuna illi ma nafux kif ħadu l-virus. Fl-aħħar 24 siegħa kienu 3 dawk li fiequ minn din il-marda u hekk kif il-każi attivi f'pajjiżna issa telgħu għal 486, it-tobba qed jinsistu li d-direttivi li daħlu fis-seħħ il-ġimgħa li għaddiet se jibqgħu għaddejjin. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija tat ultimatum lill-Gvern biex jieħu azzjoni konkreta fi żmien 10 ijiem. Skont il-mam, fl-aħħar sigħat kien hemm 4 pazjenti oħra li ddaħlu fl-isptar Mater Dei b'sintomi serji ta' COVID-19 biex bekk issa l-ammont ta' persuni rikoverati jitla għal 7. Ir-rata ta' trasmissjoni lokali issa qabżet il-livell ta' 2.5 bil-biża' tikber illi din it-tieni mewġa taf tħalli effetti fermar fuq pajjiżna minn dak li esperjenzajna f'Marzu u April. Din is-sitwazzjoni inkwetanti għadha qed tinżamm mistura mill-midja laburista filwaqt li l-Prim Ministru qed jibqa' jinsisti illi kollox jinsab taħt kontroll.